Aktar messaġġi konfliġġenti mill-membri tal-kabinett ta' Robert Abela kif issa kien imiss il-Ministru tat-Turiżmu Clayton Bartolo illi joħroġ bi frażijiet li kontradixxu lil xulxin. Bil-Ministru jgħid li huwa impossibbli li s-settur turistiku jirritorna lura għan-normalità mis-sajf li ġej. Mhux qed naraw li din is-sena jerġa' jkollna n-numru li kellna s-sena li għaddiet. Kważi impossibbli li sas-sajf niġu back to normal mela nsessek qed le? Jiena qed ngħidlek li sas-sajf se nkun qegħdin naħdmu. Kulħadd jaf li s-settur tat-turiżmu kien l-iktar settur li ħadda kbira minħabba l-pandemija tal-COVID, settur li inkorpora fih eluf ta' ħaddiema u għalhekk mistenni jkun l-iktar settur li jdum ma jirkupra minn din il-pandemija. Intant il-Gvern jidher li mhux se jżomm mal-wieda tiegħu li f'Jannar iqassam il-vouchers. Mistoqsi dwar dan il-Ministru tat-Turiżmu naqas milli jwieġeb dwar meta eżatt se jitqasmu dawn il-vouchers. Se jkoll jitqasmu fl-iktar żmien propizju. Clayton Bartolo naqas ukoll milli jagħti informazzjoni dwar in-numru ta' ħaddiema li jaħdmu fis-settur turistiku u li għadhom mill-quta mill-effetti ta' din il-pandemija.